Ix-xufier tal-keb li baqa' dieħel fi stabbiliment tax-xahar waqt li kienet isuq taħt l-influwenza tal-alkoħol ingħata sentenza sospiża. Abdi Salan Ali, ta' 42 sena, li tressaq il-qorti 3 filgħodu quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxa ingħata 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Dan filwaqt li ingħata wkoll multa ta' 2000 euro u kellu il-liċenzja tas-sewqan tiegħu sospiża għal 9 xhur. Il-Maġistrat innota kif kien bisbrix u bil-ħnina ta' Alla li ma weġġaħat filwaqt li żied jgħid li l-aġir tiegħu kien wieħed irresponsabbli bla rispett lejn il-ħajja ta' ħaddieħor. Xhieda minn il-Munxurins ikkonfermaw li l-ħanut tax-xahar spiċċa b'essarat ta' madwar 10,000 euro u kien wara din ix-xhieda li l-akkużat biddel l-ammissjoni tiegħu u wieġeb ħati. Fil-qorti ntqalu wkoll li bħalissa qed isiru tiswijiet fil-ħanut u kif jiġu sottomessi li rċevuti il-vittma se titħallas. L-Ispettur Nathan Buġeja spjega li l-akkużat kien impjegat biex jipprovdi s-servizz lill-ċittadini, imma r-riżultat tal-breadilizer tiegħu immarka ferm għoli u għalhekk dan wassal biex poġġa diversi persuni f'riskju. L-avukat Zek Eġmajl li der fi semessit il-ħanut tax-xahar argumenta li l-vittma ma temminx li s-somalu ħaqqu priġunerija effettiva. Naf il-waqt li l-avukata Francesca Zarb iddeskrivi dan l-inċident bħala wieħed sfortunat u għalhekk argumentat li peress l-akkużat kienet jinżamm f'detenzjoni sentenza ta' ħabs effettiva ma kienitx ideali.